Il-ħidma fuq it-trakka tal-kwart ta' mil li iweda li l-gvern għamel għal qasam sportiv ta' tlilaq tal-karozzi u l-muturi f'pajjiżna kompla miexi ġmielu. Dan hekk kif bħalissa qed jingħata l-konkos ċerti partijiet ta' trakka nnifisha. Wan jużar il-lan tax-xogħol fil-qasam industrijali ta' Ħalfar fejn hemmhekk iltaqa' mal-perit Rebecca Grek minn Infrastructure Malta li hi responsabbli mill-proġett. Iqasmet magħna l-aħħar żviluppi li għaddejjin f'din it-trakka li se tkun mibnija fuq l-standards maħruġin mill-Bord Governattiv tal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Karozzi l-FIA. Bħalissa hawnhekk fit-trakka li aħna nreferuha bħala trakka tal-kwart ta' mil għaddejjin ix-xogħlijiet fejn qiegħda tingħata l-art tal-konkos. Hawnhekk qegħdin naħdmu b'sistema ta' post-tension reinforcement u qegħdin nagħtu l-art tal-konkos għandna tul ta' madwar 440 metru u area ta' kważi 7000 metru kwadru. Illi qiegħda tingħata biċċa biċċa ovvjament kull darba nagħtu stretch oħra ta' art tal-konkos biex aħna eventwalment ikun qed nilħu t-tul kollu tat-trakka tal-kwart ta' mil. Grek komplet li x-xogħlijiet jinsabu għaddejjin mhux biss fuq it-trakka nnifisha imma anke fuq it-toroq tal-madwar. Infrastructure Malta għaddejja b'xogħlijiet ukoll fuq it-toroq fuq in-naħa ta' barra ta' Ħalfar, propju fi triq Benajsa bħalissa għaddejjin b'xogħlijiet bil-kostruzzjoni ta' sistema sħiħa ta' walk-through culverts fejn infrastruttura eżistenti illi tgħaddi minn toroq oħrajn li eventwalment ħajkunu qegħdin jintużaw bħala parti mir-rotta taċ-ċirkwit ħajkunu qegħdin jiġu rilokati fuq it-toroq ta' barra mad-dawra kollha ta' Ħalfar. Temmet tajt li x-xogħlijiet se jkunu qegħdin jintensifikaw fi żmien li ġej. Ovvjament minn naħa ta' Infrastructure Malta ħajkunu qegħdin jintensifikaw iktar ix-xogħlijiet fuq it-toroq ta' barra kif spjegajt fit-triq Benejsa u triq Birzebbuġa, mentri hawnhekk fil-proġett ta' trakka tal-kwart ta' mil qegħdin navvanzaw dejjem iktar u nkun qed niffinalizzaw l-art kollha tal-konkos flimkien mas-sistema ta' ħitan li diġà issa kważi huma kompluti mod totali.